Il-ċermen tal-Grupp tal-Partit Popolari Ewropew Manfred Weber bat ittra lil viċi President tal-Kummissjoni Ewropea Frans Timmermans li fija sostna li fid-dawl tal-aħħar rilevazzjonijiet ta' Daphne Project il-poplu Malti qiegħed iħares lejn l-Unjoni Ewropea għal gwida u l-Unjoni Ewropea għandha tkun f'pożizzjoni li tagħti t-tweġibiet. Fil-waqt li ta' deskrizzjoni ta' dak li ġie żvelat fl-aħħar jiem b'mod partikolari mar-rabta tal-Ministru Chris Cardona u wieħed mill-akkużati tal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia kif ukoll id-dettaljati ta' trasferimenti ta' miljuni fil-kumpanija 17 Black u r-rabta ta' din il-kumpanija mal-Ministru Konrad Mizzi u Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Cambry, Manfred Weber għal Frans Timmermans li s-sitwazzjoni f'Malta għandha twassal għal dialogu mal-awtoritajiet Maltin dwar is-saltna ta' dritt, kif ukoll għal azzjoni li tista' tkun neċessarja fuq livell Ewropew li tiddefendi l-integrità tal-Unjoni Ewropea u tas-saltna ta' dritt fl-Istati membri. Din hija sitwazzjoni straordinarja fejn rajna li l-Kummissarju tal-Pulizija maħtur politikament jirrifjuta li jinvestiga politiċi tal-Gvern dwar attivitajiet kriminali b'rabta ma' ħasil ta' flus u korruzzjoni u jibqa' jirrifjuta li jinvestiga jew saħansitra jinterroga politiċi tal-Gvern b'rabta mal-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Għal dan Manfred Weber.